Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin Michael Stivala f'kumenti li tal-is-sit Lovin Malta deskriva l-proposti tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-kirjiet bħala inċentiv għal sit il-kera u l-kerrejja biex isibu art komuni meta l-prezzijiet tal-kirjiet splodew il-fuq. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi tnaqqis sostanzjali fir-rati tat-taxxi fuq kiri ta' proprjetà fuq 3 faxex differenti. Jiġifieri, bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista, kirjiet sa 300 euro fix-xahar ma jiġux intaxxati. Dawk ta' bejn 300 euro u 600 euro ikunu ntaxxati bis-7.5% filwaqt li kull kirja oħra tal-fuq minn 600 euro tiġi ntaxxata bil-15%. Dan ifisser li sit ta' proprjetà mikrija bi 300 euro fix-xahar jibqalu fideh it-300 euro sħaħ. Min-naħa l-oħra min qed jikri brata ta' 600 euro fix-xahar jibqalu dħul ta' 511 euro. Stivala qal li din il-proposta tirrifletti wkoll proposti simili tal-assoċjazzjoni. Fil-fatt, l-MDA kienet proponiet li sidin ta' proprjetà li kienet qed tinkera lil terzi għal aktar minn 5 snin ikollhom ir-rati tat-taxxi fuq dħul minn dawn il-kirjiet imnaqsa drastikament. Dan, spjega l-President tal-MDA, ikun qed jaġevola lil dawk bidħul baxx u li qed jgħixu fil-kera, kif ukoll ikun qed jinċentiva lis-sidin biex jikru fuq perjodi itwal milli għal sena biss. Fil-preżentazzjoni tal-proposta tiegħu il-Partit Nazzjonalista qal li l-għan ta' skemi bħal dawn huwa li jissaħħaħ u jkun stimulat dan is-settur u l-proposti ġew infassla wara konsultazzjoni vasta fuq kull livell. Dawn huma proposti li jsibu bilanċ u jissalvagwardjaw kemm lil sit il-kera kif ukoll lil min qed jikri. Kuntrarju għal dak li qed jipprova jagħti x'tifhem il-Partit Laburista permezz tal-magna ta' propaganda tiegħu.